Matul is-sena li għaddiet saru 340,000 telefonata fin-numru ta' emerġenza 112, minnhom 260 telefonata ma kinux ta' emerġenza u allura mhux suppost ġie mċempel dan in-numru. Mit-83,000 telefonata validi li saru, 77% kienu għal servizz ta' ambulanza, 11% għal pulizija, 10% għal protezzjoni ċivili u 2% għal forzi armati ta' Malta. Żvela dawn iċ-ċifri l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri waqt konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima fl-iskola primarja ta' Ħażabbar fil-jum iddedikat għal 112. Camilleri qal li permezz tal-investiment li sar fl-aħħar xhur marbut mal-linja 112 il-ħin ta' rispons fuq din il-linja tqassar għal massimu 4 sekondi. Ftit sekondi jistgħu jiddeterminaw jekk tiġix salvata ħajja ta' bniedem jew le. U allura minna ħafna u ħafna investiment f'control rooms differenti u anke fis-sistema tal-112 nifisha li hija sistema teknoloġika illi kontinwament tkun taf fejn huma kull vetturi u anke l-persuni li jagħtu is-servizz ta' emerġenza sabiex jagħtuh kemm jista' jkun malajr ikunu hemmhekk fl-inqas ħin possibbli. Sfortunatament matul is-sena li għaddiet kien hemm diversi li abbużaw mill-112. Dan jista' jfisser illi tnaqqas iċ-ċans li ħadd ieħor milli jkun salvat. U allura inħeġġu lil kulħadd sabiex juża l-112 b'mod responsabbli. Camilleri spjega wkoll kif ġi żviluppata app marbuta mal-112 biex dak li jkun jista' jsejjaħ għall-għajnuna mingħajr ma jagħmel telefonata. Dil-app il-aktar dedikata għal dawk li jkunu qed isofru vjolenza domestika u għalhekk ma jkunux f'pożizzjoni li jagħmlu telefonata. Fl-okkażjoni tal-jum iddedikat għal 112 ittellet attività barra għat-tfal tal-iskejjel sabiex ikun hemm aktar għarfien dwar l-importanza li kulħadd ikun jaf dan in-numru u anke għaliex it-tfal jitalmu aktar dwar il-ħidma tal-korpi dixxiplinati li huma assoċjati ma' dan in-numru. Minnaħa tiegħu il-Ministru Clifton Grima spjega dwar l-importanza ta' kif il-kurrikulu tal-iskejjel joħroġ il-barra mill-bibien tal-iskola sabiex it-tfal jitalmu aktar dwar il-ħajja reali. Edukazzjoni li permezz tagħha tfal tagħna fil-perkors edukattiv tagħhom jieħdu dak kollu neċessarju sabiex jilħqu l-potenzjal sħiħ tagħhom. U dan jinkludi l-fatt li jkunu magħmra propju bil-ħiliet, magħmra bl-informazzjoni meħtieġa fil-ħajja ta' kuljum. Il-Ministru Grima wkoll saħaq li avvenimenti bħal dawn huma wkoll importanti għall-għażla fil-karrieri ta' tfal.